Kemm hija ironika li mina ħadba fuq is-saltna ta' dritt f'pajjiżna kontinwament ġejju sejjer il-qorti minkejja li qatt ma tagħtih raġun. Kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta fl-aħħar sigħat tal-kampanja elettorali indirizza lir residenti Missidjani waqt attività politika. Il-Prim Ministru tkellem kif kien dan il-gvern li bidel il-mod kif jinħatru l-ġudikanti billi neħħa il-poter mill-gvern. Għaliex issa diversi partijiet se jagħtu parir lill-Prim Ministru dwar dawn il-ħatriet. Din kienet liġi li l-Partit Nazzjonalista vvota favorija. Iżda l-erba l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u d-deputat Jason Azzopardi ippreżentaw rikors fil-qorti biex ma jkunx hawn aktar ħatriet tal-ġudikanti. Rikors li għal darb'oħra il-qorti ċaħdet. Il-Partit Nazzjonalista, l-Oppożizzjoni tiffaċċja istituzzjonijiet. L-istituzzjonijiet qegħdin jarfu minn fejn ġejjin u x'qegħdin jagħmlu. Jekk hux il-Qorti ta' Malta, jekk hux il-Kummissjoni Ewropea, jekk hux il-Kummissjoni ta' Venezja. Illi kollha kemm huma jistgħu jkunu kritiċi tal-Gvern. Il-Prim Ministru innota wkoll li wasal iż-żmien li Adrian Delija jkun responsabbli ta' dak li qed jiġri fil-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru irrefera wkoll għad-dibattitu li xandar l-erba' filgħaxija li matulu il-kap nazzjonalista Adrian Delija reġa' ħareġ jattakka l-proġett ambizzjuż ta' dan il-Gvern li jirranġa t-toroq kollha ta' Malta fi żmien 7 snin. Proġett li skont Adrian Delija il-Gvern qed jagħmel għal xejn. Dan huwa l-ewwel gvern illi t-toroq kollha tal-pajjiż qed jagħmilhom u ħajku qed jagħmilhom kollha kemm huma. Bi proġetti illi hemm bżonnhom, bi proġetti ħaġa oħra qal isma' iktar ma tagħmel toroq iktar ħatoħloq tniġġis. Meta għandna rapport ta' Dr. Gordon Cordina li ħareġ ċaru tont illi bit-toroq il-ġodda li ħajsiru ħajġi frankat ħafna tniġġis. Ħajġi frankat il-fuel, 25 miljun fuel fis-sena, u ħajġu frankat iż-żmien u l-ħin ta' stennija, ġifieri dak l-istudji għamilni jew il-kap tal-Oppożizzjoni mhux konxu tiegħu. Ma setax jonqos li l-Prim Ministru jirreferi għal proġetti li se jgawdu b'mod dirett minnhom il-Missidjani, bħal proġett tal-Promenad li se jwassal għal taġbix. Fuq kollox il-Prim Ministru temm b'appell biex il-Maltin u l-Awċin kollha jeżerċitaw id-dmirijiet tagħhom nhar is-Sibt illi ġej. Min kieku joħroġ jivvota, jmur jivvota l-Partit Laburista u jiddeċidi illi jibqa' d-dar, forse ħanweġġaw il dak li jkun, imma qed jivvota lil Simon Busuttil u David Casa. Full stop fresh line. U bata għal xejn tgħid għax da qed jagħmlu hekk u għax da qed jagħmlu hekk. Min mhux sejjer jivvota għal David Casa qed jivvota. Issa d-deċiżjoni fidejn il-poplu Malti u Awċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.